Il-Commonwealth tista' tuża l-potenzjal tagħha u taħdem kontra l-korruzzjoni u t-terrorizmu. Stqarek id-Deputat Prim Ministru Louis Grech li waqt iċ-ċogim f'Malta ta' semu flaqa kontra l-korruzzjoni immexxija mill-Prim Ministru Ingliż David Cameron u l-President tal-Botswana, il-pajjiż li ospita ċ-ċentru ta' kontra l-korruzzjoni tal-Commonwealth. U innota kif Cameron qed jagħmel enfasi kontra l-korruzzjoni tant li se jkompli indirizza s-sena d-dieħla f'konferenza fir-Renju Unit. Fl-istess waqt Malta diġà ħadet miżuri biex il-korruzzjoni tkun miġġielda f'livell lokali b'liġijiet bħal dik tal-whistleblower u tneħħija tal-preskrizzjoni fuq il-politiċi. Fil-laqgħa li ħasem fiha Grech intqal li la darba l-korruzzjoni ħadet dimensjoni internazzjonali hekk ukoll għandha tkun is-soluzzjoni u hawn il-Commonwealth tista' tkun relevanti. Fost is-suġġerimenti li ħarġu kien hemm li jkun hemm iktar qsim ta' informazzjoni bejn ġurisdizzjonijiet u aġenziji tal-infurzar bejn il-pajjiżi. Grech żied jgħid li fiċ-chairmanship ta' Malta tal-Commonwealth hemm il-ħsieb li jinħoloq rapport ta' kontra l-korruzzjoni. Rapport annwali fejn kull pajjiż jagħti rendikont ta' kif ikun qed jindirizza l-problema tal-korruzzjoni anke fid-dawl tat-teddida ta' terrorizmu. Ir-rapport jibda jidentifika x'inhuma l-problemi, jibda wkoll jagħti suġġerimenti biex ikun hemm best practice jiġifieri. Allura aħna nibdew naraw ta' ħadd ieħor x'inhuma l-aħjar miżuri ħadd ieħor jibda jara tal-pajjiżi l-oħra. Allura għall-inqas nibdew forma ta' proċess biex f'livell mhux individwali ma f'livell kollettiv tal-Commonwealth jibda ikun hemm xi ħaġa li hija aktar tanġibbli iktar konkreta. Id-Deputat Prim Ministru jemmen li l-Commonwealth għandha tkompli tindirizza konkretament kwistjonijiet bħall-immigrazzjoni, il-korruzzjoni, it-terrorizmu u oħrajn. Dawn huma punti li joqtu veru l-ċittadin, allura mbagħad iċ-ċittadin jibda jara l-Commonwealth bħala istituzzjoni li qed taġixxi fuq livell internazzjonali u għandha potenzjalità. Però wieħed irid isarraf dik il-potenzjal inutli jkollok potenzjalità jekk ma ssarraf qatt.